Jiena ċarta Azzopardi, jiena perit u designer ukoll. Meta klient jiġi biex jiddiżinja d-dar, xi tkun l-ewwel ħaġa li jfittex? Pratikament l-iktar affarijiet li jiġu mitluba ngħidlek jew l-iktar affarijiet importanti għal klient ġeneralment huma il-funzjon ħanajtek dak li għandu bżonn il-kmamar x'funzjon għandhom x'ħajkunu u wkoll l-aspett viżiv, l-aspett estetiku. Jiġifieri kemm hu sabiħ il-post kemm ħajjidħol dawl so on and so forth. Għalkemm miżbuħija importanti, x'inhu importanti li klient jikkonsidra? Pratikament inti trid taħseb li meta jew aħjar il-maġġor parti tal-klijenti, il-maġġor parti tan-nies qegħdin jixtru proprjetà ta' darba. U minn allura, number one, hemm kapital sostanzjali li qed jintafaq. U wkoll naħsbu li isma' ħanejxu ġo fih, ħanqattaw il-maġġor parti tal-ħin f'din ir-residenza. Allura irridu naħsbu dejjem. Per eżempju, fl-ammont ta' dawl naturali li għandna f'kull kamra. Jew aħjar l-ammont ta' dawl li huwa tajjeb għal kamra speċifika. Għaliex, għax per eżempju inti jekk għandek kamra tas-sodda jew kamra tal-banju mhijiex l-istess bħal meta għandek kamra tal-living room fejn għandek bżonn ġeneralment daqsxejn iktar dawl naturali. Bl-istess mod, per eżempju, jekk għandek mini office jew post fejn taħdem insomma. Issa barra minn hekk taħseb ukoll fil-flow per eżempju tal-appartament tad-dar. Ukoll kif per eżempju tapproċċja id-dar fiha nfisha. Mela inti l-ideali huwa per eżempju tidħol għandek in-night area għalija u id-day area għalija. Ħalli ovvjament tagħmel distinzjoni anke b'dak li huwa privat u dak li huwa forsi ngħidlek mhux pubbliku l-kelma, ma hija hemm dak ir-realm iktar pubbliku ħanajtek. Barra minn hekk tikkonsidra wkoll l-ammont ta' enerġija li wieħed jaħli, jiġifieri fl-appartament stess, jiġifieri ovvjament meta inti għandek prodotti li jaħlu ħafna enerġija, ovvjament your running cost will be ħajkun ferm ikbar u allura jibda jiġi unfeasible. So, hemm varji fatturi li wieħed għandu jikkonsidra, mhuwiex ġust iżbuħija li ħanajtek li għandha tiddetermina ċertu deċiżjonijiet. Tista' tagħtina eżempju prattiku ta' dan? Pratikament wieħed għandu jikkonsidra l-ewwel ħaġa, pereżempju nħobb naqsamhom f'dak li huwa macro parameters u micro parameters. Macro parameters huma l-affarijiet li huma parametri li huma jiddependu fuq ħanajtek fuq the wider picture, the bigger picture, fejn għandek isma' il-location tal-appartament, tal-residenza. Ma tistax pereżempju tgħid ma jogħġbok xi traffic jew aħjar matriċ ħajja movimentata imbagħad mur tgħix pereżempju taslima u San Ġiljan. Bl-istess mod ma tistax pereżempju isma' jiena rrid inkun ma' ġemp il-baħar u tiddeċidi li tmur ovvjament f'post fejn hemm inqas aċċess għall-baħar. Dak huma il-fatturi ħanajtek macro parameters. Bl-istess mod pereżempju jekk inti m'għandekx karozza u m'għandekx mod ta' kif tivvjaġġa, minn allura titmur f'post fejn forsi huwa qrep lejn il-bus stop, lejn u mod oħrajn ta' trasport. Imbagħad hemm ukoll dak li huma il-micro parameters li forsi jidħlu iktar intrinsikament fuq l-appartament fih innifsu. Bħal x'tip ta' layout għandha. Il-fatt li pereżempju isma' xi ħaġa li nħobb nagħmel jiena ħafna hija li niddividi il-night area mill-living area. U ovvjament li wieħed irid jara wkoll imbagħad bl-istess mod huwa affarijiet bħal isma' kamra tas-sodda jew kamra tal-banju m'għandix bżonn l-istess pereżempju dawl naturali li għandha bżonn living room jew kċina jew study. Allura rridu naraw dawn it-tip ta' parametri. Bl-istess mod rridu naraw fil-flow ta' kif pereżempju anke ġust fil-kċina kif wieħed għandu jmur minn il-fridge għal cooker għal sink pereżempju ħajdulu l-working triangle.
bl-istess mod fuq il-konsum ta' enerġija li għandhom l-appliances varji jew anka mit-tip ta' apertura li għandna. Għax fl-aħħar mill-aħħar vera, forsi ngħidu isma' aktar ikolli aperturi kbar tant aħjar, imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar ifisser ukoll li ħajkien hemm enerġija li ħataħrab ferm iktar faċli minn dawn it-twieqi. Allura rridu mbagħad nikkonsidraw a technical solution biex forsi jinnaqsu dal-effett. U allura rridu naħsbu mhux biss kif jiġifieri fuq l-estetika ma fuq dal-fatturi kollha.